Minkejja l-appelli li saru minn diversi oqsma tas-soċjetà u saħansitra mixja li attirat eluf ta' persuni, il-Gvern injora dawn it-talbiet u kompla d-dej bl-emendi għall-abbozz ta' liġi li emenda l-att dwar protezzjoni tal-embrjuni. Il-vot għadda b'36 vot tal-membri tal-Gvern favur u 29 vot kontra. Dan ifisser li l-membri kollha tal-oppożizzjoni ivvutaw kontra. Il-membru parlamentari Jason Azzopardi kien assenti minħabba safar għal raġuni ta' xogħol għalkemm saret dikjerazzjoni parlamentari li hu jaqbel mal-vot tal-oppożizzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet eżatt wara l-vot, il-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija iddikjara li l-oppożizzjoni vvotat kontra għaliex il-membri kollha nazzjonalisti huma favur il-ħajja, kontrarju għall-emendi tal-Gvern li ma jipproteġux il-ħajja sa mill-konċepiment. Mistoqsi dwar il-pass li jmiss Adrian Delija iddikjara li wara li l-Gvern Nazzjonalista fl-2012 għadda l-liġi tal-IVF, issa se jara li l-koppji li jixtiequ tfal jiġu mejjuna biex jagħmlu dan, inkluż bil-mediċina kollha f'dan il-proċess tkun disponibbli u b'xejn. Aħna nemmnu f'soċjetà li importa. Tkellimna fost l-oħrajn fuq l-opportunità li dawk il-koppji li jkunu għaddejjin minn dan iż-żmien diffiċli f'ħajjithom jingħataw l-għajnuna massima mill-Istat u allura mhux biss ikun hemm l-għajnuna f'dawk li huma l-proċeduri u it-treatment per se manka pereżempju tal-mediċini. Adrian Delija nnota kif il-Gvern ma kienx interessat li jkun hemm diskussjoni dwar dan il-vot, mhux biss injora l-appell tal-President ta' Malta għal proċess sitwal ta' diskussjoni, iżda saħansitra l-emendi għaddew għand l-oppożizzjoni 5 ijiem biss qabel il-vot. Al kontrarju, bitħejja għal dan il-vot, l-oppożizzjoni iltaqet ma' kull stakeholder, analizzat diversi rapporti u semet ukoll l-appelli li saru fl-aħħar jiem biex ħejjiet opinjoni informata u aċċertat li tittieħed azzjoni ġusta. Issa li fadal aktar qari qabel l-emendi jiddaħlu fil-liġi, Adrian Delija wiegħed li l-oppożizzjoni tkun il-leħen tal-koppji li jridu tfal għaliex id-deputati nazzjonalisti jemnu li għandu jkollna soċjetà li jimpurta.